Bonġu, senjura, għassa tal-fgura u għek. Hello? Bonġu. Inti għandek, bonġu, inti għandek xi vizz ċalesta? Iva. Għax għawek ċemplenna l-kontrattur, eddi għad parkjata fej xi sit ta' kostruzzjoni, u mid-dera laqatlek xi naqal bumper, hu paċenzja waħda ċaqla għanaqa, għax dal-ħodu ġejjin bil-paroli xolaw. Imma jina meta parkjajt għaskilem xejn. Kien hemm it-tabella supposta, għal kontrattur għal-menu hija jiena skonċ għalli s-surġent issa ma nafx qed inċempillek jiena, hu paċenzja ħer tinżanna qara tara. Imma naqas jew le. Għandi xi number tiegħu jew. Le, senjura, tinkwitojx, xina għal-bumper għalli, laqat ġifiri ħaġa zejra di, kem tiġi ċaqla għun bat l-ranġaw d l-insurance. Senjura, kalma, hija kalma. Ħaj kelmek il-sorġent, all right? Senjura. Għattek tistanna waħda, ħal kelmek. Boyfriend tajja pokoll, int? Ma jimportax isma' signorina, kemm ngħidulek il-boyfriend li għandek, Bernice. Ġielna nagħmlulek diċċajta tal-birthday kemm hu kien. Ħallhom ħarġeti, ħallhom ħarġeti, ħallhom ħarġe Bernice, ħallhom ħarġeti. Sorry Bernice, frinna.